Il-Marsa se tara 3 proġetti ġodda fosthom wieħed li se jkompli jżid is-sigurtà fit-toroq tal-lokalità. Dan tħabbar propju f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali José Herrera fejn spjega kif il-proġett tas-sigurtà jimxi id fit ma' dak tal-pulizija fil-komunità. Li minħabba kwistjoni tas-sigurtà ġewwa l-Marsa, il-Ministeru tiegħi daħal f'arranġament mal-Kummissar tal-Pulizija, mal-Community Policing, u għamilna CCTV cameras u għet namluħom kullimkien ġewwa l-Marsa biex insaħħu s-sikurtà u ġibna wkoll il-Community Police ġewwa iż-żona tal-Marsa. Fil-konferenza anke fil-preżenza ta' uffiċjali tal-Pulizija intqal kif il-kameras tas-sigurtà se jkunu fil-binja tal-Kunsill u li għalihom se jkollu aċċess il-korp. Hawnhekk ġie spjegat anke wara li sar studju mill-awtoritajiet li se jiżdied id-dawl fit-toroq l-aktar huma magħrufa li jsiru abbużi fihom. Proġett ieħor huwa dak ta' aktar minn €9,000,000 li se jara r-restaw tal-Knisja tas-Santisma Trinità u li hija mmexxija mill-Patrijiet Kapuċċini. Din il-Knisja b'karatteristiċi uniċi ilha mibnija għal madwar 100 sena u minħabba li tinsab ħdejn toroq arterjali u anke l-port sarilha l-ħsara fil-ġebel. Preżenti s-Sindku tal-Marsa Josef Azzopardi ħabbar li t-tielet proġett b'investiment ta' €44,000 se jkun dak ta' van li minnu se jgawdu l-anzjani Marsin. Koll illum se nieħdu l-van li se jkollna vanna l-anzjani li dalwaqt issa nibdew nagħtu servizz biex in-nies tal-Marsa li joqogħdu fil-Marsa pereżempju f'erjas il-bot fosthom Albertown in-naħa tal-Korsa. Ikollhom aċċess permezz tal-van maħdum mill-Kunsill, jiġifieri jkun ix-xogħol fidej il-Kunsill li jwassalhom f'dawn l-inħawi u jġibhom iktar fil-qalba tal-lokal.